Raġel ta' 42 sena li kien mixlib falsifikar ta' dokumenti u li mingħajr permess uża apparat teknoloġiku biex kiseb xi informazzjoni ingħata sentenza ta' 2 sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin. U ġie mixli li bqer għamel liħ ta' 5,000 euro. Sandro Barbara, residenti Qarraq, ammetta l-akkużi miġjuba kontrih u ġie ordnat ukoll mill-Maġistrat Nadine Lia iħallas multa ta' 2,000 euro. Illum komplet tinstema x-xhieda fil-konfront tal-Ispettur Elton Taliana li allegatament żvela informazzjoni sensittiva lill-Avukati ta' Yorgen Fenech. Fix-xhieda tiegħu s-Supretendent Graziella Muscat Buhagiar qalet li meta marret id-dar tiegħu flimkien mal-kollega tagħha biex tarresta lil Taliana, l-akkużat der maħsud meta mistoqsi dwar dokumenti li ħarġu mis-sistema tal-pulizija dwar Julian Hofstra. Hofstra kien instab ħati fuq frodi u allegatament kellu aktar recordings ta' Melvin Tewma dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizja. Fil-qorti intqal li Muscat Buhagiar ma riditx tumilja lil Taliana u ma riditx tagħmel ħafna storbju bl-arrest tal-Ispettur.